Akkademiċi fl-Università ta' Malta wettqu proġett li permezz tiegħu se jtaffu mill-peace fuq is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna. Kif spjega Mawan News il-koordinatur tal-proġett Dr. Owen Falzon, sallum il-pazjenti li kien jeħtieġilhom test tal-ECG jew testijiet tan-nifs rid jitwaħħlilhom apparat magħhom u bekk seta' jinħoloq inkonvenjent. Jekk tmur fl-isptar tara li jintuża apparat li jitwaħħal pereżempju mas-swaba jew bħal ECG li qabdu sensors ma' sidra l-bniedem biex inkejlu il-heart rate individu pereżempju. Il-problema b'da s-sistemi huwa li l-fatt li għandek bniedem wires waħlin miegħu jista' jkun daqsxejn ta' inkonvenjent u kif rajna fi żmien il-COVID minħabba li nixtiequ nevitaw it-trasmissjoni ta' mikrobi. Permezz ta' dan il-proġett il-ġdid anki li ra finanzjament ta' 200,000 euro mill-Kunsill Malti għax-xjenza u t-teknoloġija, dawn it-testijiet ħadu forma ferm differenti. Propju hawnhekk dak li qed nagħmlu għal nużaw kameras normali, ġifieri kemm kameras jisejħu RGB kameras dawk li nużaw tipikament għal videos normali, kif ukoll thermal kameras, kameras li jaqbdu t-temperatura, jaqbdu sħana, biex minflok konna bżonn nqabdu wires sempliċement minn dal-videos nkun nistgħu noħorġu l-heart rate u l-breathing rate. Fi żjara li għamel il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici fil-Fakultà tal-Inġinerija sema l-importanza ta' kif żewġ oqsma kruċjali f'pajjiżna qed jaħdmu id fit. Llum qed naraw talent Malti li qed joħloq innovazzjoni u soluzzjoni biex itejjeb il-ħajja tal-pazjenti li jagħmlu użu minn servizz tas-saħħa. Dan huwa dak li rridu aħna nkomplu mmexxu l quddiem soluzzjonijiet li jiġu frott il-ħila tal-Maltin b'finanzjament pubbliku bil-ħidma illi tagħmel differenza fil-ħajja taċ-ċittadini ta' kuljum.